insibu numru 1. Ħares lejna mulej u li timħabtek f'din il-odwa li uritna l-ħelsin. Jisma l-qlubna milena jelisnulek li sbaħan jalin tisġed mażmin. ħaj mulej, ħaj li bnew tħassart nubna. L-odwa tajba lil kulħadd, lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna b'mezzi il-bogħod minna. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu s-Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li qam mill-imwiet, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. U tinġbarna flimkien hawnhekk biex niċċelebraw din it-talba ta' ringrazzjament Ewkaristija. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se noffru qudiesa għall-erbieħ ta' Marija Nazzareno u l-familja Mifsud. Biex inkunu denji, biex ikun jistħoq ilna niċċekknu quddiem il-mulej ejjew nitolbuh jagħtina l-indiema tan-nuqqasijiet minn tagħna. Int isliem veru tagħna, mulej ħnina. Int il-ħaruf tagħna tal-għejd li tajtna ġismek biex nikluh Kristu ħnina. Inti lena dejjima tagħna, mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti l-ħajja tal-fidili tiegħek, inti l-glorja tal-umli u lejna tal-ġusti. Fit-tiba tiegħek isma' t-talb tagħna biex aħna li nixtiequ dak li wetna nimtlew dejjem bil-kotra tal-ġid tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tempju jgħalmu l-poplu, qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien għamil qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija blejra meddew idejjem fuq l-apostli u xaħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lill-poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u fil-għodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħalmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejjaħ laqgħa tas-Senedriju, il-kunsill kollu tax-xjukh ta' Iżrael u bagħad iġib l-apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs ibnieh msakkar tajjeb u l-assisa kienu ħdejn il-bibien. Iżda x-xhin ftaħna ma sibna l-ħadd ġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassis il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq seta ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħalmu lill-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja
u ġabhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu mill-poplu li ħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kull ħin imbirek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni flimkien. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu, dan il-fqajjar sejjaħ bil-mulej semgħu u midwejja tiegħu kollha ħelsu flimkien. L-anġelu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħini l-bniedem li jisken fih flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal il-libnu bil-waħdini biex kun min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb id-dinja li ta' l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fija ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax ma emminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li jiddawl ġe fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Din hi il-kelma tal-mulej. Kristu 2000 sena ilu, jew ftit iktar, jew ftit inqas, ġabar l-apostli, għallimhom u bagħathom jgħallmu. Beda jiġbor in-nies biex jgħallmu l-aħbar it-tajba, il-Vanġelu. U din l-għaqda li jiġbor in-nies aħna nsejħula kanas, knisja. Kelma mill-Aramajk. Aħna meta nikinsu x'namlu? Niġbru minn hawn u minn hemm, minn taħt iż-żodda u minn taħt il-gwardaroba tiknes, kanas tiġbor flimkien. Il-knisja mela
ix-xogħol tagħha li tiġbor flimkien kanas. Meta qbad l-xkupa din knisja ħaniknes. Issa din il-knisja, din il-ġeba ta' Kristu li ġabar, tinaraf minn ġabrit oħra, minn knejjes oħra, tinaraf, konna nitalmu fil-katakizmu minn 4 sinjali. Ngħidu knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika. 4 sinjali baqa' wieħed. U fuq se nitkellem. Waħda għax it-tagħlim huwa wieħed. Kullimkien, u il-Papa bħalissa qiegħed l-Alġerija. It-tagħlim tal-Knisja qiegħed iwassal waħda. Qaddisa għax tmexxi n-nies għal qdusija u tagħtihom l-għajnuniet biex isiru qaddisin. Waħda minnhom hija l-qudiesa, it-qarbejn, it-tagħlim. Kattolika tfisser imxerda mad-dinja kollha u apostolika ġejja il-bidu tagħha huwa minn żmien l-apostli. Mela waħda qaddisa, kattolika u apostolika. Imma hemm baqa' sinjal ieħor. Knisja ippersegwitata, Knisja tal-martri, Knisja infixkla, għax kif qal Ġesu fil-Vanġelu, min jagħmel il-ħażejn ma jridx dawl u l-Knisja ddawwal. Allura tipprova tagħlaq ħal il-Knisja biex ma ddawwalx, biex ma turix il-qerq, ħalli nibqa' nagħmel ir-rejt. Ara Ġesu, mhux hekk, min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl. Mela ippersegwitata. Issa dan it-tfixkejl, ħanejdu f'Knisja mfixkla, dan it-tfixkejl jibda sa mill-bidu net, mill-bidu from the very beginning tal-Apostli. Il-lezzjoni li qrajna dal-għodu, iqra Ġovanna. Ara x'qrajna. Dan l-istola fi żmien l-Apostli għadhom ħajjejn. Kristu tella s-sema, 10 ijiem wara bagħat l-Ispiritu Santu, bdew jippritkaw ippersegwitati. Ara x'qrajna l-ewwel vers. Il-qassis il-kbir u sħabu, eċetera, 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 meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs. Ippersegwitata. Għadlu għada Ġerusalem, il-Knisja għada Ġerusalem, bħalma għada persegwitata l-lum. L-Kardinal Pizzaballa ma ħalleħx jiffunzjona fil-Knisja tal-qabar ta' Kristu. Mhux persekuzzjoni dej, mhux tfixkejn, mhux martirju, xeħtuhom il-ħabs. Imma ħutu l-eżiż din iridu nżommuha f'moħħna ta' avolja dbati fid-din id-dinja u dbati ta' ħafna drabi. Imma fuq is-Sinjur Alla ma hemm ħadd. Dik iridu nżommuha quddiem moħħna. Alla tagħna huwa ġust, mhux ħajħallik qegħdin il-ħabs. Bil-lejl l-anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs u ħarġhom barra u qalilhom morru fit-tempju u xandru il-poplu it-tagħlim ta' Ġesu, morru. L-anġlu tal-mulej, issa għax tagħlim sabiħata, fit-tagħlim sabiħata, it-tagħlim, għara xaqrajna fis-Salm responsurgali, anki ta' jaqbel, għara xaqrajna fis-Salm.
l-anġlu tal-mulej, issa semmew, issa issa, jasses madwar dawk li jibżgħu mill-mulej. Ġifieri hemm l-anġlu li jieħu ħsiebna, l-anġlu kustodju, dan ieħor, dan tagħlim ieħor, ftit nisimgħu dwaru. Jiena tfal tal-mużew dejjem ngħidilhom din it-talba nibdew, anġlu talla illi fit-tjubija tiegħu Alla tani biex tħarisni, iftaħ li moħħi, ħarisni, żommni u mexxini f'dan il-jum jew f'dan il-lejl hekk ikun anġlu kustodju, kustodira jieħu ħsieb. Mela l-anġlu tal-mulej fetaħ il-ħabs. Għallu morru għalmu, morru x'Andru, morru. Imbagħad iltaqgħu il-kapijiet ħalli jeżaminawhom, jiġġudikawhom, jikkundannawhom għax qegħdin jgħallmu is-sewwa. Għax din oħra, min jgħallem is-sewwa infixkel. Min jgħallem tagħlim dubjuż, għandu dritt jitkellem, għandu dritt bil-mod. U min jgħallem id-dawl, min jgħallem is-sewwa, isib min ifixklu, min ħarbtu, min irid jalaqlu ħalqu. Bagħad, sabiħa dak l-istorja, titgħallimha, bagħad għallu mur ġibu mill-ħabs, ħan neżaminaw, mor ġibu, mor sejħilu. Kienu ħafna l-għaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs, tajba dejn. U marru lura u qalulhom il-ħabs sibnieh imsakkar tajjeb waħda. L-assisa kienu ħdejn il-bibien, tnejn. X'kien ftaħna l-bibien bil-locker, eccetera, ma nasibx li kien għadu bit-tektejk bin-numru dakinhar, għadu ma jeżistewx, mhux hekk, sewwa x'hemm ftaħna. Ma sibna lil ħadd hemm ġew. Imbagħad komplet ikber, meta ġew wieħed qallhom dawk li kienu fil-ħabs, li xħittu fil-ħabs, qegħdin fit-tempju jippritkaw u jgħallmu, jippritkaw u jgħallmu. X'inhi t-tagħlima ħut il-eżiż? It-tagħlima hija nimxu wara t-tagħlim veru. Avolja xi drabi jiswielna xi ftit tas-sakrifiċċju, tad-diffikultà, imma nimxu wara t-tagħlim veru, wara t-tagħlim dawl, wara t-tagħlim li tagħna Ġesu. Għax kif qalilna fil-Vanġelu, min jagħmel il-ħażin jobbot id-dawl u ma jersaqx. Imma min jagħmel is-sewwa, jersaq lejn id-dawl. Għalhekk dak il-famuż proverbju, il-kelma tqanqal imma l-eżempju jkaxkar, għamel is-sewwa, għati eżempju anke jekk ma titkellimx imma qed tippridka bl-eżempju tiegħek u l-mulej aħalsek. Inqumu bil-wifqa. Nofru t-talb tagħna lill-Alla li tant ħabbna u bagħatilna lill-ibnu u l-waħdini biex nemmnu fih. Għall-insara, isemmewha mill-ewwel, għall-insara li huma ippersegwitati minħabba l-fidi biex jibqgħu sħaħ sal-aħħar nitolbu. Oħra, għal dawk li ma laqgħux id-dawl ta' Kristu biex jaslu għall-għarfien sħiħ tal-verità li teħlishom nitolbu. Nitolbu għall-kap, għas-suċċessu, għall-bniedem li Alla għażlu, il-Papa, bħalissa qiegħed l-Afrika, l-Arġiel, biex ikun strument ta' verità, ta' paċi u ta' għaqda nitolbu. Għall-erbieħ
li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu dan it-talb mulej u talb ieħor nofruh permezz ta' Ommok u Ommna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Inkantaw flimkien numru 9. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sakrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu intressaqna lejk u tajtna sehem min natura tiegħek Alla wieħed u loli permezz tal-ħajja tajba. Niksbu l-verità tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżoħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u siraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bieħu let id-dawli twildu għal ħajja ta' dejjem. Bieħ il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal fidili għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmen tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena, il-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżjulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek għad-dejs. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajh ibati ħajr ħobs, radlek il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali d-dixxipli juqal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti l-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljuni 14 mal-Isqof tagħna Anton
u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, mod speċjali Marija Nazzareno u l-membri tal-familja mifsud. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom minfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. ħobsna ta' kuljum. Aħfrinna dnubietna. Daħħalniex fi tiġrih. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu sa dejjem mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem fl-imkien mad-dem. Ngħidu fl-imkien ħaruf ta' Alla danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja li aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Nkantaw fl-imkien numru 2.
Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, nitolbu iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlieħ b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu s-Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem il-ġurnata tajba. Insibu numru 12.